There is no clear winner. Din hija dikjerazzjoni inkredibbli li jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela waqt diskussjoni parlamentari brabta mal-arbitraġġ li sar fuq id-dil tal-isptarijiet, dikjerazzjoni li Abela għamel għal tal-anqas 4 darbiet waqt diskors negattiv li wassal fil-Kamra tar-Rappreżentanti. X'qal it-Tribunal? Ħan iċċejta testualment. There is no clear winner, qal it-Tribunal. There is no clear winner. Jiġifieri there is no clear winner. There is no clear winner. Fir-realtà b'din id-dikjerazzjoni Robert Abela spiċċa għamel U-turn oħra għaliex wara s-sentenza tal-arbitraġġ pompa kbira, il-gvern kien qal li Malta ħarġet rebbieħa, iżda 2 filgħodu spiċċa dawwar kliemu u qal li r-rebbieħ ma kienx ċar. Apparti minn hekk waqt diskors li dam għaddej għal madwar 3 kwarti, il-Prim Ministru spiċċa ammetta li l-ftehimiet tal-isptarijiet ma rnexxewx għalkemm fl-istess waqt qal li l-poplu Malti u Għawċi ħa servizz ta' valur ġust. Il-ftehimiet ma rnexxewx fil-parti tat-turiżmu mediku u ma rnexxewx fil-parti tar-redevelopment. Mhux biss ta' dak li ħallasna ħadna lura, imma ħadna lura f'valur ġust. Id-diskors li wassal il-Prim Ministru 2 filgħodu kien wieħed mimli negattività u fl-ebda ħin ma ddefenda l-interessi tal-poplu u minflok ħareġ biċ-ċar li l-gvern ta' Robert Abela kompla jiddefendi lil Steward. Jirrepetija u jirrepetija dil-famuża ħrafa ma l-istess gidba. Dil-ħrafa u dil-gidba, gidbi kbar din, perċi din meta tara gidba assoluta. Surrealment wara aktar minn 2.5 snin mis-sentenzi storiċi tal-qorti, il-Prim Ministru għadu qed jinsisti li kien il-gvern li ħal l-isptarijiet lura, dan meta fil-verità l-isptarijiet ittieħdu lura grazzi għal kawża li kien fetaħ l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Għamilna dak li jissejjaħ control stepping. Jiġifieri ħadna lura l-possess tal-isptarijiet f'idejna. Intant matul id-diskors tiegħu Robert Abela qal ukoll li nataw is-servizzi fl-isptar St. Luke's, l-istess sptar fejn lanqas biss hemm sodda waħda u li jinsab fi stat mill-aktar diżastruż.